George! Bravissimo signore, come stai? Tutto a posto? Insomma, in aplesvedisma nafshe, te tallimni. Insomma, sara tattaiba, che ftai da? Gugfel. Gugfel? Ok, fel niftakru għax, wow. Gugfel. U gug, insomma, fil-Google, namlu. Gugfel. Kif aħna? Habib, all right, all right. Kollo sew. Ġajt l-għura. Għamlu, nek nishtiq n-ingrazzja ovvjament il-maestro u anke il-band, grazzja ħafna tal-arranġamenti. Kevin, inti jgħat maħna, għax vera? Erġajt maħkom. Erġajt maħna. Erġajt l-ura. Erġajt l-ura. Ekku. Erġajt maħkom. Il-Furjaniza għedu pieċir bik u koll. Insomma, kullħat seħu pieċir bik, realta. Mxek, msellem il-kullħat. Ekku, inti jgħat għonek, Kevin. Ovvjament, il-karriera tal-mużika tijak missa tijak, għal-kem inti ġejt għonek issa għal-kollox biex najdu, ekku ġvera. Eżat, xorta rrit għandek l-għamek. Ekku, xorta għandek il-links. Għandi tur ta' Skandinavia f'Diċembru, rrit najġan fl-ġifiri. Vodri, għena id-għak kif nisu misluf li n-nata, ma insomma, mux vera. Mux vera. Pero naf li għandek xie proġetti u koll, il-bambini ta' s-sena diħla, Kevin, naf li għandek xie lonċ u koll ta' single ġdida, mux vera. Għandek kurizita kbira. Nistajdu li sem jolle għaduk min, jitali sem. Young at heart, jisima. Young at heart, detajba, ditotta li ja. Young at heart. Kevin, n-ningrazzjak minn qalbi. Thank you. Minn tista' titla, għax għatfadallek x'tagħmel hawn magħna. Ovvjament, grazzi wkoll lil Kevin. Minn hawnhekk infakkarkom biex tkomplu tibatu l-SMS fuq 5061497 biċ-ċansi li tirbu ħafna regali hemm il-weekend break u Sunday Buffet Lunch grazzi għal Seachers Resort by Suncrest. Ovvjament tirbu dar regali u hekk intom tibatu biss l-SMS. Minn hawnhekk aħna tafu wasal il-ħin għal-komiċità.